Ftehim bejn l-awtorità responsabbli għall-użu tal-kannabis, l-ARUC u l-Università ta' Malta se jwassal għal kollaborazzjoni effettiva f'diversi oqsma, speċjalment fir-riċerka u l-testjar tal-kannabis. Bil-ftehim huma timpenjaw ruhom li s-Ottubru li ġej isir studju analitiku mid-Dipartiment tal-Kimika fl-Università dwar sustanzi u pestiċidi li jistgħu jinstabu kemm fil-kannabis imkabra legalment mill-assoċjazzjonijiet liċenzjati kif ukoll fil-kannabis illegali li tkun qiegħda fil-pussess tal-qorti bħala parti mill-proċess ġudizzjarju. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg qalet li din ir-riċerka b'mod xjentifiku għandha turi kif ivarjaw il-perikli tal-kannabis bejn dik mibjuwa fuq l-idejn u l-kannabis imxettla legalment taħt kontrolli stretti mill-ARUC u mill-Harm Reductions Associations li huma liċenzjati mill-awtorità. Iċ-Chairperson tal-ARUC Joey Renovella qal li b'riżultat tal-ftehim l-awtorità l-użu responsabbli tal-kannabis se tkompli saħħaħ il-qafas regolatorju għall-assoċjazzjonijiet liċenzjati minnha. Permezz ta' dan il-ftehim li qegħdin nagħmlu mal-Università ta' Malta ser ikun hemm skambju ta' inizjattivi ta' riċerka, testijiet analitiċi u anka skambju ieħor fuq livell edukattiv illi ħajatina informazzjoni aktar ċara ta' kif wieħed jista' jtejjeb u jagħmel jora aħjar din ir-riforma. Preżenti għall-iffirmar tal-ftehim il-Professur Alfred Vella, rettur tal-Università. Huwa qal li l-Università ta' Malta għandha diversi riżorsi u għalhekk huwa importanti li dawn ir-riżorsi jkomplu jintużaw għal ġid tas-soċjetà fosthom biex il-kannabis li qed ifornu l-assoċjazzjonijiet bis-sorveljanza stretta tal-ARUC ikollhom prodotti ta' livell għoli.